Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqa' għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemmgu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lil-mulej: Ara, mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraq b'xi ħadd inroddlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva l-mitluf. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. X'kont tagħmel li kieku Ġesu iħabbatlek mal-bib u jgħidlek: illum hemm bżonn li niġi noqgħod għandek? Kont tifraħ jew tħossok imbarazzat? Ġesu spiss kien jieqaf għand xi ħadd f'ħin bla waqt u spiss kien iżur dawk li ħadd ma jistedinhom: il-foqra, in-nies b'diżabilità u anki l-midinbin pubbliċi bħal Zakkew li kien jiġbor it-taxxi. Dawk li kienu jiġbru t-taxxi kienu nies iddisprezzati u ittrattati bħala maqtuwajn mill-kumplament tal-poplu. Bla dubju, għax kienu jakkumulaw għana kbir minn fuq dar ħaddieħor. Zakkew kien kmandant ta' dawk li kienu jiġbru t-taxxi u n-nies kienet tobodu. X'kien Ġesu tefa' l-attenzjoni tiegħu fuq Zakkew u għażel li jonorah bil-preżenza tiegħu f'daru stess. Zakkew kellu bżonn il-ħniena u l-imħabba ta' Alla u fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu u sab aktar milli immaġina possibbli. U juri id-dispjaċir u l-indima profonda tiegħu għal ħajja ta' li kien qed jgħix billi jiddeċiedi li jagħti nofs ġidu lill-foqra u li juża n-nofs l-ieħor biex jirritorna dak li kien seraq. It-testimonjanza ta' Zakkew tinkludi iżjed minn kliem. Il-bidla tal-qalb waslet biex jibdel ħajtu, bidla li l-komunità setat tesperjenza bħala ġenwina. Il-mulej dejjem lest biex jonorana bil-preżenza tiegħu fid-djar tagħna. U inti għandek spazju għal Alla fil-qalb tiegħek, f'darek u f'ħajtek? Mulej, ejja u oqgħod magħna. Imla lil darna bil-preżenza tiegħek u imla lil qalbi bit-tifħir tiegħek. Marija, Om kollok ħniena,
Enni nuri ħniena, modrija, u nkun ġentili ma' kulħadd, anki ma' dawk li jikkawżaw lil ħsara, bħalma int u ibnek għamiltu u għadkom tagħmlu magħna midinbin. Amen.